Frar ifawwar il-bjar li jkun mela Jannar. Hekk jgħid il-Malti u propju llum fil-jum tal-festa ta' San Pawl Nawfragu it-temp fakkarna fil-ġrajja li ġrat fis-60 sena wara Kristu. San Pawl kien ġie arrestat f'Ġerusalemm wara li kienet ixandar it-talim tal-Kristjaneżmu. Quddiem il-Gvernatur Ruman, San Pawl eżerċita dritt tiegħu bħala ċittadin Ruman u appella biex jidher quddiem Ċesri, l-Imperatur f'Ruma. San Pawl flimkien ma' numru ta' ħabsin oħra telaq fi triqtu lejn Ruma. L-aħħar post li niżlu fih qabel il-ġifen li kien hemm fih San Pawl, jew kif kien magħruf qabel Sawlu, kien fi Kreta. Minn hemm il-ġifen kompla jbaħħar fil-Mediterran u wara mal-temp qawwi fl-14 il-lejla il-ġifen ħabat ma' sikka viċin Gżiritna, dak iż-żmien imsejħa Melita. L-istorja tal-miġġija ta' San Pawl f'Malta hi ddokumentata fl-Atti tal-Apostli permezz tal-kitba ta' San Luqa. Luqa kienet jakkumpanja lil Pawlu tul il-vjaġġ tiegħu lejn Ruma. Tul is-snin saru diversi studji dwar fejn inkalja l-ġifen. Numru ta' arkeoloġisti wettqu tiftix fl-ibħra madwar Malta, fosthom fil-Bajja tas-Salini, fil-baħar viċin il-Qawra u fil-Bajja ta' San Pawl il-Baħar qrib il-Gżejjer ta' San Pawl. Mal-wasla tal-Arab 800 sena wara li San Pawl xerret it-talim tal-Kristjaneżmu f'Malta, beda t-tixrid tal-Iżlam. Minkejja li l-wasla tal-Konturuġġieru l-qawwa Kristjana tiegħu tan-Normanni ġiet Malta fl-1091, sa 150 sena wara, il-maġġoranza assoluta tal-Maltin kienu għadhom Musulmani. Dan ħareġ biċ-ċar f'ċensiment li kien sar minn Ġilibertu Abate. Il-kult Pawlin ħas-saħħa tiegħu meta f'Malta kien hawn nisaltan l-Ordni ta' San Ġwan. Kien il-Gran-Mastru Alof de Winjacourt li tal-ħajja lill-kult Pawlin f'Malta u lu issa jiġi ċelebrat fl-10 ta' Frar bħala n-nawfragu ta' San Pawl u fl-ewwel ħadd ta' Lulju bħala il-martirju ta' dan il-qaddis. Peress li għal din is-sena l-Għid il-Kbir ġej kmieni, il-festa ta' San Pawl Nawfragu mxiet aktar kmieni u l-festa fil-Belt Valletta ġiet iċċelebrata x-xahar li għadda.